Wieħed mill-metodi li jista' jiġi trattat il-kanċer tat-tajroid huwa permezz tar-radioactive iodine. Bħal din it-tip ta' kura li tinsab fl-Isptar Pawlu Boffa hawn waħda biss. Meta kienet iwieġeb għal mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Anthony Agius De Celis, il-Ministru Joe Cassar qal illi bħalissa l-kapaċità ta' pajjiżna li jitratta l-pazjenti morda bil-kanċer tat-tajroid hija ta' wieħed fil-ġimgħa. B'kollox hemm mal-41 pazjent jistennew għal din il-kura u biex jinqdew kollha jridu jdumu jistennew minn tal-inqas sena. Dan iż-żmien ta' stennijiet iwassal għal tensjoni żejda u stress żejjed fost il-pazjenti li jkollhom bżonn din il-kura. Joe Cassar qal li l-Gvern qed jaħseb sabiex in-numru ta' pazjenti li jiġu trattati kontra din il-marda minn wieħed jitla l-4 fil-ġimgħa. Imma fil-Parlament huwa ma tax data ta' meta ser ikun les dan il-proġett illi mistenni jibda fil-ġimgħat li ġejjin. Jirriżulta li n-nisa huma f'riskju akbar li jmirdu minn dan it-tip ta' kanċer li jġib miegħu uġigħ u dwejja akbar.